نسلم لك. جينا سيستر تيريزا سولو أغسطينيانا وجفيرو. مش لأول darba li ntqajna ngħidlek il-paċi miegħek u mal-familja kollha tiegħek. Illum eżies hekk għandi ħsiebek sabiħ u nixtieq naqsmu magħkom. Omna Marija sa tkellimna dwar dan, qiegħda tħeġġiġna din Omna Marija biex inkunu dejjem iżjed fiduċjużi f'dan Ġesu il-maħbub tagħna. Kif dejjem għamlet hi, Marija dejjem ħallit fidejh u lilek qed tgħidlek u lili ħallu fidejh, jiġri x'jiġri twaħdu miegħu u imxu flimkien. Qed tgħidilna biex bl-imħabba kollha nagħmlu dejjem dak li jixtieq minna. Ir-rida ta' Alla eżiż tenna ħalli nsibu lilna nfusna, ħalli nkunu sereni. Simgħuha tajjeb di, nkunu sereni jekk nagħmlu rida ta' Alla fil-paċi magħna nfusna u mal-oħrajn. U propju dan isir għaliex nafu li qed nagħmlu biss dak li jixtieq Alla minna. U dak li jixtieq Alla minna jekk inwettquh tafu x'riżultat jagħti? X'riżultat jagħti? Jagħti riżultat ta' ferħ u tranquillità. Tranquillità interjuri ġewwa fina. Alla eżiż qatt ta' ma jistedinna biex inkunu imnikta, biex inkunu imdejqa le, qatt ma jistedinna dan. Anzi pjuttost dejjem jistedinna għal ferħ. Ferħ, ferħ veru, ferħ li d-dinja b'dak kollu li toffrilna mhix kapaċi tagħtina. U jaf jagħti l-ferħ. U l-ferħ jiġi biss meta nagħmel ir-rida tiegħu. Inkun fiex inkun, fil-problemi li jkolli, fil-mart u fl-uġigħ li qed insofri. Min mhux jifhimni għandi x'għandi. Nkun ħaġa waħda miegħu u nħoss din il-paċi interjuri. U allura nispiċċaw daqsxejn billi nidħlu daqsxejn fi żdied f'intimità ma' dan Ġesu li jinsab il-bot fis-sema mela le jinsab. Ejja nkellmu l-Ispiritu tagħna jemġu fina flimkien hekk insejħu l-Marija magħna ngħidulu mulej. Jiena naftaf. Mulej. Iva, irrid nagħmel bħal Ommi Marija. Nafda biss fik. Nagħmel ir-rieda tiegħek kif għamlet hi. Sellimlek il-paċi miegħek u mal-familja kollha tiegħek.